Grazie signora.
Ġorġ personalment kellu għaliex huma qis minħabba l-evanġelizzazzjoni
tfal u għall-indjenza tiegħu. Nafu għall-istorja tal-għallu u baxxarax. Il-Misteru tal-Nazzjoni li Ġorġ u bħallu kienu waslu l-għura kollha ma kienx xi ħaġa studjata bil-nur xi ħaġa ma kienet inkarnata fih. Għalhekk għax kien dan il-misteru ta' l-inkarnazzjoni. Ġienu mhux paroli biss kellhom. Ma dan il-misteru kien jgħid il-raħma fih għax ma għandu fil-mod tal-ordina għaliex il-festa li jisterqilna ħadwilna l-kummerċjanti u aħna bħal-msaħse rajna l-missionari. U għamur għal-kristjani jisterqilna dan il-bliet mod sbagliat li ma jgħidux fals u koll. Għaliex il-bliet mhux li tonfoq, mhux li tiegħor, mhux li taqlax, mhux li tiddeferti, kien il-kub għax il-Isem ċerra u l-Istimeru. Ma profondament il-bliet jisser jien it-twieled ġdid, Kristu ma bżonn il-Kristjoni tal-Lejla. Ma nqasmu l-Iżrael ma bżonn Kristu. Kristu twieled tal-Lejla, issa u propju dak li jagħmel San Franċisk, forsi ma nafux, San Franċisk li jagħmel il-Preżent tal-Greċja u risposta għal-Preżent napoletano. Għax għandna nafu il-Preżent napoletano ma sabiħ ħafna ma fih il-ġija tal-jiet kien tiddubna fejn il-bambini. Forsi kien għandu l-idea il-Preżent li jagħmel sabiħ. U sabiħ għal-Preżent. Ma dan fih attività il-bambini. U San Franċisk li jagħmel propju l-ewwel preżempju ħaj biex jagħti risposta lil dawn il-preżempji tradizzjonali Taljani. U l-sena s-sena fija u l-ħamsa u l-isek sena per-San Franċisk il-preżempju Greċju. U għalhekk is-sena ħassibna. Il-ġobna nagħmlu preżempju s-soltu. Naraw il-ġdid forsi rajtuh huwa xogħol tal-istawġi għal-dawki anke li ta' serva il-Knisja u tal-ħel li jisbitna tal-Preżent ma' masuli tiegħu ħadimhom meta kellu l-serva tal-Ġerusalem l-Istat li għaxet ċari. Tal-aħħar ġewwa Greċja kienet mara raġel tal-Preżent u kull però l-veru jekk aħna nitwildu ġdid u l-eżempju ta' San Ġorġ Tera il-bliet u l-bdiet. U din ma studjajiex ma' l-intimità li kellu ma' Ġesu il-Gwieled Betlem. Nawguralkom il-ħajja fis-simpatijiet li jkollkom dan it-tip veru reali ta' bliet. Titwildu ġdid, ġifieri li jkollna fina is-sentiment ta' Ġesu.
il-festa kbira tal-Grid. Ħarsitna tkun mod speċjali din it-tarbija ġdejna. Mhux għax Ġesu twieled u baqa' tarbija, illa li Ġesu ġie fid-dinja biex jikber u biex jibqa' lilna. Imma din it-tarbija tfakkarna li Alla ftakar fina, li Alla għandu fiduċja fina, li Alla rqobna kull wieħed u waħda minna, anke meta ma nħobbux. Alla qatt rqobna għalilna Ġesu stess li tagħna lill-ibnu l-waħdini biex isalvana, biex ikun is-sagrifiċċju li jaħsilna mid-dnubina. Din hija l-aħbar ta' fejn li qegħdin niċċelebraw fil-Miliet Imqaddes. Dan huwa l-awtorju li rridu nagħmlu lil xulxin. Aħna maħbubin minn Alla jħobb, Alla jħobb, Alla jħobb lil kulħadd. U dan hu il-messaġġ li huwa l-iktar faċli illi jgħidu it-tfal. Għax it-tfal l-innoċenza tagħhom meta jgħidu l-ħobb tkun veri. Aħna l-kbar meta jgħidu l-ħobb ġieli tfisser affarijiet oħra. Mhux għax il-Miliet huwa l-festa tat-tfal, imma huwa l-festa ta' dawk kollha li jixtiequ jkunu tfal, jerġgħu jkunu tfal kif qalilna Ġesu għax tagħna tkun is-salma tas-sewwieq. Jiena nixtieq minn qalbi lilkom, lill-familji tagħkom, il-Miliet it-tajjeb. Lilek ukoll ringrazzjak. xi ħaġa li id-dedika ħajtu kollha għaliha u beda jittuna li bdiet tintesa minn ħafna nies u minħabba li kienet għall-qalbu ma ħamilx li ħallija tintesa jew tal-inqas li jħobba u jiddedika ħajtu għaliha biss. U xtar li kif huwa għala fil-qawwa tagħha kulħadd kull min jiltaqa' bihom jaraf din l-istess qawwa. U allura beda d-dimostrazzjoni biex ma jkunux is-soċjetà l-Muslim li qed iwasslu l-messaġġ jew is-soċjetà l-Muslim u tfal, imma kollha kemm aħna. Biex bħala parroċċa nagħtu, bħala grupp nagħtu u nimxu fit-toroq tan-naħar biex naslu biex xi ħaġa għall-qalb. Mhux biss għall-qalb fundatur tal-qalb San Ġorġ, imma għall-qalb wkoll. U llum hekk nagħmlu aħna li aħna fil-rabat u jaf kemm il-lum oħra dwar Malta għamlu l-istess. L-istess aħna il-fini tagħna bħal ġamlu x'in il-qatom jiġu dik il-ħoġġieġa aħna stess nitfel. U allura meta tonġorġ meta dimostrazzjoni skop li aħna ninaqdu biex bħalma da ħoġġieġa l-ġamma jibqgħu ġewwa
jibqgħu huma jsostnu xulxin. Ġifieri jekk jien il-idea ġabra minnhom il-fundamental ġabra li sostnu lili. Imma jien ukoll nisħara l-ofli qed insostni il-ħuġiġa kollha. U din il-biċċa xogħol tagħna l-insara kollha. Aħna rridu insostnu xulxin. U f'dawn l-attivitajiet meta flok ikun hemm il-kappillani u l-arċivijiet superjuri għal-tifet qed jipprova jwassal il-messaġġi ma nkunu kollha il-ħuġġieġa jissostnu ħajja. U għalhekk grazzi tal-ġejtu jekk Alla jgħid inħeġġeġkom biex ma nifhux lejla. Lejla l-ġenerazzjoni u bejna nofs il-lejl istedinkom biex ikunu flimkien għalija wkoll. Ħalli nkomplu nsostnu din il-ġamra tagħna. Il-paċi magħkom. Grazie.